Uffiċjali pubbliċi ddikjaraw bil-miktub li s-sem tagħhom f'sejħa l-offerti li waslet biex il-konsorzju tal-Alberta tal-kuntratt tal-pannelli fotovoltajiċi fuq bini pubbliku kien minimu ħafna jew saħansitra ineżistenti. Dan jikkontrasta bil-kbir ma' dikjarazzjonijiet li jagħmel George Pullicino fl-aħħar ġimgħat. Jiena nispera li tifhem li dan kien kuntratt immexxi mid-Dipartiment tal-Kuntratti bi proċeduri li damu 3 snin. Waqt il-programm xara bank tal-ġimgħa fil-għaxija l-Ministru żvela ittra ta' kjarifika miktuba mid-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Kuntratti Anthony Kakija. Kakija qal li wara li analizza l-files marbuta ma' din is-sejħa jirriżulta li l-Ministeru tar-Riżorsi kien ikklassifika l-kuntratt bħala wieħed li kien jaqa' barra mir-regoli tal-kuntratti pubbliċi. Għalhekk, kiteb id-Direttur Ġenerali, is-sem tad-Dipartiment tal-Kuntratt kien estremament limitat. Sostna li d-Dipartiment tal-Kuntratti la ħareġ is-sejħa, la evalwa u lanqas iġġudika. Saħansitra jirriżulta li s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru ta' Pullicino, Chris Chantar, kien talab lid-Dipartiment biex jiddelega ħalli jkun hu li jiffirma il-letter of intent. Din hija littra li fiha ġiet aċċettata l-feed-in tariff ta' 23 ċenteżmu meta l-prezz tas-suq kien 16 ċenteżmu. Min barra fid-Dipartiment tal-Kuntratti, George Pullicino prova jwaħħal ukoll fl-Awtorità Maltija għar-Riżorsi. Il-feed-in tariff tajjeb il-ħlas lil dil-kumpanija ma stabbilix George Pullicino, ħanajlek min stabbilih. Stabbilitu l-Awtorità Maltija għar-Riżorsi. Anke hawn Pullicino kien imgiddeb. Anthony Rizzo l-kap-eżekuttiv tal-MRA iddikjara bil-miktub ukoll li l-minuti jindikaw li l-proċess kien immexxi għal kollox mill-Ministeru tar-Riżorsi. Fisser kif il-bord kien approva t-tariffa wara preżentazzjoni tal-Ministeru u għaliex intqal lilhom li kien hemm sejħa u li l-istess Ministeru ta' George Pullicino iġġustifika l-ħlas. Fuq kollox, Rizzo ddikjara li l-MRA ma kienx involuta fil-ħruġ u l-aġġudikazzjoni tat-tender. Żied li huwa ċar ħafna li huma approvax it-tariffa u ma kienx hu li ppreżenta lill-bord. Fil-fatt kien il-Ministeru ta' George Pullicino u l-konsulenti tiegħu li jagħmlu dan.